Sijat ta' investigazzjonijiet mill-Pulizija waslu għall-arrest ta' Kroat ta' 35 sena li jgħix San Pawl il-Baħar li fl-aħħar ġimgħat bejn Settembru u Ottubru allegatament sera oġġetti u flus kontanti minn diversi vetturi f'San Pawl il-Baħar u fil-Qawra. L-erba l-ħabta ta' sija ta' wara nofsinhar, raġel li rapporta fl-ansa tal-Qawra li ra fil-fatt raġel jipprova jitraqlu l-affarijiet mill-vettura iżda ħarab minn fuq il-post. B'din l-informazzjoni f'idea l-Pulizija bdiet ronda fl-akwati biex isib lir-raġel skont id-deskrizzjoni li natat. Ftit ħin biss wara l-uffiċjali tal-Pulizija raw li l-allegat Ħallil li malinduna bil-preżenza tagħhom ħarab jiġri minn fuq il-post u daħal fi blokka ta' appartamenti. Bil-ħsieb li jaħrab huwa qabeż madwar sular u nofs fi ġnien ta' residenza privata u wara qabeż ġintieħor ta' madwar sular qoli. Il-Pulizija komplew jiġru warajh kemm bil-pass kif ukoll bil-vetturi sakemm instab u ġie arrestat f'kumpless ta' garaxxijiet. Tfittxija fir-residenza tiegħu waslet għal sejba ta' numru ta' oġġetti li kienu ġew irrappurtati misruqa f'dawn l-aħħar xhur. Ir-raġel qed jinżamm fil-lokap tal-Pulizija u mistenni jitressaq b'arrest fil-qorti fil-jiem li ġejjin.